Ftehim bejn l-Università ta' Malta u Heritage Malta se jfisser aktar riċerka. Permezz tal-ftehim iffirmat bejn iż-żewġ entitajiet se jkun hemm aktar użu tar-riżorsi kemm tal-Università ta' Malta u anki dawk ta' Heritage Malta. Fost oħrajn l-istudenti universitarji se jkollhom iżjed aċċess biex iwettqu r-riċerka tagħhom f'siti storiċi li huma f'idejn Heritage Malta. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit semma kif il-mużewijiet m'għandhomx biss ikunu tempju tal-arti u storja imma ċentru għat-taħdidiet u r-riċerka għal kull min iżurhom. Heritage Malta ħatibda tagħti aċċess għar-riżorsi kollha tagħha umani, tekniċi, equipment, libreriji and so on lill-Università, lill-istudenti u l-lecturers se tagħtihom ukoll aċċess fiżiku ġewwa s-siti u l-mużewijiet tagħna b'xejn. Ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella semma kif Sir Ftehim Zammit li hu magħruf għax-xogħol lejn il-patrimonju Malti kien ikun kburi b'dan il-pass. Spjega wkoll kif dan il-ftehim kien pass naturali sabiex ikun hemm ukoll evoluzzjoni fejn jidħol it-tagħlim ta' kull student u studenta. U l-istudent allura isib illi m'għandux għalfejn jibda diskors ma' naħa il-naħa tal-Università u ieħor separat ma' dak li ħajkun qiegħed jieħu ħsiebu min-naħa tal-mużew, illa għaliex iż-żewġ naħat qegħdin jitkellmu bejniethom fuq il-proġetti.